Vaganza fuq is-silġ. Żgur l-ħolma ta' ħafna minna li x'darba f'ħajjitna immorru vaganza fuq is-silġ. U din saret realtà għal dawk il-fortunati tista' tgħid li fil-ġimgħat li għaddew ħabbatnilhom fuq il-bib tad-dar tagħhom. Il-ġimgħa filgħaxija waqt li kienu qed jaraw XARABANK. F'Livigno il-ġurnata kienet tibda bikla tajba. Jista' jonqosux, imma ma kienitx tieqa hawn. Il-ġurnata kienet tkun mimlija daqs bajda. Merħula lejn San Rocco u nippreparaw għall-lezzjoni tal-skiing ma' Mariano, l-instructor li dejjem jieħu ħsiebna. Nilbsu l-boots, l-skis u tlaqna l-lezzjoni. Ready? U hawn drajna mhux ħażin. It-tieni ġurnata Livigno, qed nieħdu vera gost. U waraw naqra l-kumplament tal-grupp x'qed jagħmel. XARABANK, oh. U kif qegħdin San Rocco, ma nistgħux ma nagħmlux ftit sledging. U fuq il-Montanja Mottolino ġewwa Passodejra insuqu l-muturi tas-silġ u b'dawn il-pjaċir garantit. Anka nsuqu żwiemel morna. Ħara daqsxejn xi ġmiel. U x'se nagħmlu bit-tajers? Il-ġurnata ingawduha sal-aħħar, hekk xieraqux. U nagħlqu l-lejla billi niċċaqalqu ftit. Un saluto anche agli amici di Malta. U minn ġo dan il-villaġġ tal-ħolm, b'dawn il-memorji sbieħ, insellmulkom.